Matul l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet, pajjiżna kellu l-aqwa pożizzjoni fiskali mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt il-Gvern Malti reġistra surplus, jiġifieri dħul ta' 4.4% tal-ġid nazzjonali. Dan meta bħala medja madwar l-Unjoni Ewropea kien hemm deficit ta' 2.7%. Il-Ġermanja li ħafna analisti ekonomiċi qisu l-mudell fil-maniġġjar ta' finanzi pubbliċi kellha surplus ta' 0.7%. Il-Gvern iddeskriva dan bħala l-aħjar riżultat finanzjarju tal-Gvern qatt osservat fl-istorja ta' pajjiżna. Dan ir-riżultat isegwi l-aħbar li matul l-2014 pajjiżna kellu lanqas deficit fiskali f'mill-inqas 20 sena. Fl-aħħar kwart tas-sena tal-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista pajjiżna kellu deficit ta' 2.4%. Fil-fatt, is-surplus li ġie osservat matul l-aħħar kwart tal-2014 huwa l-aħjar riżultat finanzjarju li qatt kellu l-Gvern Malti fi kwart partikolari. Dan minn mindu bdew jiġu verifikati dawn il-figuri mill-Aġenzija Statistika tal-Unjoni Ewropea. Dan ir-riżultat kien miksub minkejja li fl-aħħar kwart tal-2014 il-Gvern Malti żied l-investiment pubbliku għal 5.5% tal-ġid nazzjonali. Stqarrija tal-Eurostat fl-aħħar ġimgħat tindika wkoll li pajjiżna kellu t-tieni l-akbar tnaqqis fid-dejn nazzjonali minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern irreaġixxa għal din l-istatistika u qal li dan jikkonferma l-pjanijiet tiegħu li jkompli jnaqqas id-deficit u d-dejn ta' pajjiżna. Din il-ħidma hija kruċjali biex jiġu garantiti s-sostenibilità u t-titjib tas-servizzi tas-saħħa u l-pensjonijiet. Intqal ukoll li permezz ta' dan it-titjib, il-Gvern se jibqa' f'pożizzjoni li jinvesti dejjem aktar fl-ekonomija ta' pajjiżna u jiġġenera iktar tkabbir ekonomiku.